Ħanibda bik ġew. Xi fisser eżatt meta ngħidu soċjetà sekulari? U li talla f'soċjetà sekulari. Donna diġà għandha konnotazzjoni negattiva, hemm xi ħaġa ħażin fiha din il-kelma, però ejja noħduha ftit ħalli nifhmuha sew. Il-kelma sekulari ġejja minn kelma Latina seculum li bil-Malti ngħidu seklu li tfisser hija tradotta dinja jew żmien. Dinja jew żmien. Li għandhom x'jaqsmu ħafna ma' xulxin, jien nibqa' magħkom għal Ġesu sal-aħħar ta' żmien jew sal-aħħar ta' dinja. Issib traduzzjonijiet għax hija għandha dawn żewġ tomiet din il-kelma. Mhix kelma li fiha nifisha ħażina, ovvjament, aħna jimpurtana fuq iż-żmien u fl-eternità. Imma ejja nibdew x'ġar anke storikament Malta. Jiena niftakar żmien meta Malta ma kienx sekolarizzata. Malta kienet pajjiż reliġjuż, iddominat mill-reliġjon Kattolika li ejja ngħiduha kif inhi f'ħafna affarijiet aħna bħala Evanġeliċi naqblu 100%. L-eżistenza ta' Alla, l-eżistenza tal-kmandamenti ta' Alla li Alla għandu dominju fuqna li aħna responsabbli li nobdu l-10 kmandamenti u l-kmandamenti l-oħra. Illi hemm ħajja wara l-mewt, li hemm ġenna, li hemm ġudizzju, li hemm infern jistennewna wara l-mewt. Dik kienet biex ngħidu hekk l-atmosfera li konna nitrabbejna fija. Illum differenti l-aħwa. Illum naħseb kif kolli nagħti definizzjoni ta' x'inhi sekulari, ħsib f'din, John Lennon, imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Dak huwa sekolarizzazzjoni. La hemm bidu insa li aħna maħluqin minn Alla, Alla ma jidħolx fl-istampa, u insa illi xi tmut hemm ġudizzju u ħajja eterna. Għex illum fuq dil-art, għax dil-art bissem, issa l-moment tiegħek u la jgħaddi dal-moment inti tispiċċa fix-xejn. L-istorja tiegħek tinkiteb fuq il-qabar tiegħek, Joseph Mizzi, born 1966, died 15. Grazie. U dak kollox m'hemm xejn iktar, kull m'hemm ftit għada minn immermer fit-trab. U dik hija il-mentalità ta' żmienna l-aħwa. Il-bniedem irid jgħix issa biex igawdi l-mument għax m'hawn xejn li f'dan il-mument. Ġesu jagħtina perspettiva differenti mill-perspettiva sekolari. Ġesu għaldilna x'iswielu l-bniedem jekk jirbaħ id-dinja kollha. Ejja ngħid tirbaħ id-dinja kollha, impossibbli, ma ngħid tirbaħ kull mawt fid-dinja, ssir l-imperatur tad-dinja għandek kollox tiegħek. X'iswielek? Mbagħad titlef ruħek għall-eternità. La taħżnux teżori fl-art, għalina Ġesu fejn il-kamla u s-saditi ħasru fejn il-ħalini jitlu jisirqu. Iżda ħasnu għalikom teżori fis-sema fejn il-kamla u l-sadit ma jitħasru u fejn il-ħalinin la jiftħu u lanqas jisirqu. L-ħwa għal-bniedem sekolari il-ħajja hija lotterija li rebaħ. Qatt ma ħabiljet, ma rebaħ lotterija għax jaħ minn fejn ġie dan, kombinazzjoni, bċikka. Rebaħ lotterija, somma flus u għalih kull ma jrid jagħmel iberbaqa. Igawdija iberbaqa, għax daqshekk, mbagħad jispiċċa kollox. In-nisrani kien fdat lilu wkoll teżor, ejja ngħidu somma flus, in-nisrani baqal jaf kif igawdihom u jinvestihom għall-eternità. Dik hija d-differenza fil-viżjoni fil-world view sekolari u l-world view kristjana. Ħaġa rrid ngħid hi din li l-world view sekolari hija gidba. Għax inti għalkemm ma temminx li hemm ħajja wara l-mewt, fil-fatt hemm ħajja wara l-mewt u avolja tiċħad l-eżistenza tagħha inta tridher qudiemu biex tagħti kont ta' għamilek. U jekk inti f'din il-ħajja ma konċa li tisma' l-Evanġelju u emmint fi Kristu għas-salvazzjoni tiegħek, int kollok l-eternità biex jiddispjaċik għall-bluwa tal-ħajja sekolari li tkun għext fuq l-art. Thank you, Joe.
Għaddi għalik Joseph. Jista' nisrani ikollu passatempi bħal futbol, ċess, hawn u ċinema? ċess. ċess le. Laqas law. Il-Bibja ma semmix il-passatempi, ovvjament. U probabbli għax in-nies ma kellhomx il-ħin żejjed x'jaħlu jew x'jużaw fil-passatempi. Le, fuq il-passatempi naħseb jien l-ewwel ħaġa li rridu ngħidu kultant li hija sorpriża ħafna minna huwa li hemm passatempi li ħadd ieħor jista' jinvolvi ruhom fihom, però li mhumiex aċċettabbli għall-Kristjan. Innaf pereżempju ċertu sfin senswali bħalma hu s-salsa. Biex passatemp li tisfen, attent, jekk int Kristjan mhix ħadmu tisfen dak it-tip ta' sfin. Nistgħu nagħmlu lista m'għandniex il-ħin, però mhux kull passatemp huwa aċċettabbli ħanibdew minn hawn għall-Kristjan sewwa. Passatemp huwa utli l-aħwa, il-ħajja jibsa. Vera, il-kol kemm aħna mobbijina Italija jiena b'responsabiltajiet ta' xogħol, ħsibijiet, knisja, kultant passatemp jgħinek għax isek tiċċarġja il-batri. Italija jiena dilettant tal-ħadis tal-hawn kif nilbeż il-maskla moħħi jieqaf. Ma jibqax jaħseb ħaġa laqas riqet ma nagħmilha. Jiġifieri veru fimt ikonna bżonn ċertu passatempi, passatempi tajbin għaliex jgħinuna fil-ħajja li qegħdin ngħixu. Jiġifieri iwa jista' nisrani hemm ikollu xi passatemp, sakemm dak il-passatemp huwa passatemp adattat għalih. Again li rridu ngħidu huwa li bħal kull ħaġa oħra, passatemp għandu tendenza li jirkbek, jaħkmek u jiġri bik u minn passatemp tafu x'isir idolu. Hawn nies li mhux passatemp u idolu Alla ieħor. Alla ieħor. U tafu, forsi anke ħafna minnkom li għandkom passatemp, kif tinduna jekk passatemp tiegħek li inti involut fih sar xi idolu jew le. Iżommok lura milli tagħmel l-iktar affarijiet importanti f'ħajtek. Jekk il-passatemp qed iżommok lura mir-responsabbiltajiet tiegħek familjari pereżempju. Tħobb tara l-futbol, int fajtem il-mara xeba xogħol tad-dar u xxala bibek xi ppurtak minnha, fhem? Ħallini anzi tgħidlek ismejjejn, aw il-logħba tal-futbol biex ngħidu eżempju, jekk il-passatemp iżommok lura milli ssib ħin u tinvolvi ruħek ministeru. Da kollu għax m'għandekx iktar ħin, għax il-ħin tiegħek kollu meħud mill-passatemp. Mela, jekk li tkun taf il-passatemp tiegħek u xi idolu ara, jekk hux qed iżommok lura milli twetta id-doveri tiegħek bħalhom, bħala missier, bħala raġel, bħala mara, bħala membru fidil u attiv fil-knisja tiegħek. Ifhimni. Ejja nżommu ħaġa wkoll f'moħħna li Alla ma ħalaqniex biex ingawdu l-passatempi. All right? Min għandu passatemp ftakar, Alla ma ħalqekx biex tmur tistat, Alla ma ħalqekx biex tilgħab iċ-ċess jew biex tara futbol, imma Alla għandu sejħa ola. Ta' hu ħsieb rispondi għal dik is-sejħa ola u mbagħad iva. Sib ħin bil-limitu għall passatemp tiegħek. Thank you, Joe. Għalik, Pastor. Jista' Kristjan irrawweħ biberiji mill-qrib mal-infidili? Ok, il-ħbiberiji, kam aħna għandna ħbieb, mhux vera. U x'tip ta' ħbieb nżommu jew nfittxu jiżvela ħafna dwar il-karattru tagħna. Jikxifna, il-biberiji tagħna jikxfuna. X'aħna, x'joġobna. Pereżempju, l-Bibja tgħid salmi jekk jibdew, ħin jew imbierek il-bniedem li ma jimxix fil-parità żiena qas joqgħod fil-qogħdu. Iżepp li ħaqqas ipoġġu, ġib ma jfittix kumpanija ta' nies li ma jonorawx. Dik hemmhekk diġà indikazzjoni biberiji għandhom ikunu. Ġesu infatti kien jitħallaf man-nies għajruh jew qalawillu ħabib tal-Pubblikan u tal-Midinbin. Ġesu tħallaf mal-Midinbin biex jiġbidhom leħ, biex jgħallimhom l-Evanġelju. Biex jurjom it-triq tal-imdieba. Bil-banda l-oħra Ġesu kellu ħbieb. Lazzru, Marija, Marta. U l-apostoli għalhom intom ħbibi għax intom
tagħmlu l-kmandamenti tiegħi. Issa il-ħbib tagħna min huma? Jiena nistqar sinċerament, ħbibi huma intom. L-aqwa ħbib li għandi huma intom. Fil-kumpanija tagħkom li taxxa bi-pjaċir, nfittixha u ma nibdilha ma ebda relazzjoni oħra fil-ħajja. Ovvjament, fil-ħajja tagħna ta' kuljum, jekk jiena għandi kollegi u posta xogħol, rispettom, nħobbhom, nikkopera magħhom, però huma ħbieb fil-bel sens tal-kelma, le. Pereżempju jekk jorganizzaw ikla wara l-ħin tax-xogħol, normalment m'hammux. Tifhem, il għaliex ma tħoss dik l-affinità. Fuq xi ħaġa tkellem, tifhem. Huma fil-wejx tad-dinja, u allura hemm dak id-distak. Il-ħbiberija anke Pawlu jgħidilna illi xi la tintrabtux taħt madmat li mhuwiex il-daqs ma dawk li ma jgħinux il-mistoqsija tiegħek kienet. Biberiji intimi. Biberiji li huma mill-qrib ħafna. Tifhem. Bħal pereżempju għandek Kristjan jista' jiftaħ negozju bisħab 50-50 ma' xi ħadd li huwa totalment sekulari, tifhem? Li da taf li ħajprova jevad it-taxxa, ħajprova jara kif se jisloħ profitti inġusti, tista' tissieħeb miegħu dan bħala ħabib ma naħsibx. U Pawli jafżana jgħidilna xifta jemmen bejn Kristu u Beljar. Jew x'għandu x'jaqsam min jemmen ma min ma jemmenx. Ġifieri ir-relazzjoni tagħna ma' ħaddieħor sa ċertu punt għal bżonn iva. Għetem biex nifhmu għall-Evanġelu iva, ħanitħallet magħhom. Ma' biberiji, nasib jiena l-aqwa biberiji sta jkollna hija tagħna bejnietna. Thank you. Ħana ġandi għalik ġew. X'attitudni għandna nieħdu bħala nsara dwar kwistjonijiet bħal divorzju, żwieġ bejn koppji gej, l-abort u l-eutanazja. Huma suġġetti ta' żmienna. U matul ħajti rajt l-affarijiet jinbidlu ta' taħt fuq f'pajjiżi. Affarijiet laqas konna nimmaġinaw meta kont għadni żagħżugħ. Konna ngħidu xi darba jidħol id-divorzju u ma tarax. U daħal id-divorzju u ġie legalizzat iż-żwieġ bejn koppji gej. L-abort għalkemm għadu mhux legali Malta, però l-abort isir xorta, kemm f'Malta u kemm barra minn Malta. U l-eutanasja ħad tkun xi ħaġa fuq l-aġenda għal xhur jew snin li ġejjin. Kif nara, forsi għandi żball imma naħseb l-hemmhekk sejrin. Kif inħarsu aħna bħala nsara, però ejja għal sekonda biss. Nilbsu n-nuċċali tal-bniedem li mhux nisrani, li għandu perspettiva sekolari. Kif tkellimna, li għalih ma jħares u jevalwa il-moralità mill perspettiva tal-liġi tal-Alla. Għalih kull bniedem huwa indipendenti, kulħadd jagħmel li jridu, li jixtiequ, li jaqbillu. Mingħajr liġi assoluta. Kulħadd jagħmel li jrid. Din hija l-mentalità fi żmienna. Mela, jekk jiena bħala bniedem uman sekularist, issaqsini fuq id-divorzju. Ngħidlek isma' jien għażilt li nwiegħed illi ngħix f'fedeltà ma' din il-mara, u meta fettilli illi jiena ma nibqax ngħix magħha, x'tiġi tindaħalli int x'nagħmel bħajti. Dik tiegħi. Jew inkella żwieġ bejn koppji gej. Jekk jiena raġel u jiena nsib affinità f'relazzjoni sesswali ma' raġel ieħor u rrid ngħix miegħu u naqsam ħajti miegħu, min intint biex tindaħalli? Ħajti tiegħi. Jew inkella fuq l-abort. Jekk jiena din it-tarbija illi ġiet biżball ma rridix u ħadd fixkinni mill-istudji tiegħi u li forsi ħad tkun ta' xkiel finanzjarju fuqha, ma rridix din ħad tkun tabija fuqi, inneħħija. Kif tindaħalli inti? Jew inkella l-eutanasja gejn ħajti, jekk jiena rrid neħles minn ħajti,
ħatmu sidi, din hija l-perspettiva dan huwa nuċċali tal-bniedem ta' triq. U la darba ħafna min-nies huma sekolari fi żmienna, dawn il-valuri tagħhom li adottaw iridu illi l-istat kif tajt, illegalizzhom, jirrekonoxxihom. Allura dak li rajna fil-Parlament li qed isiru ħajibqa' jsir fis-snin li ġejjin m'għandux jissorprendina. Sempliċement l-istat hija tirrekonoxxi s-sekolarizzazzjoni tal-poplu li wara kollox hu stess eleġġih. Però aħna mill-perspettiva sa nibsu nuċċali bibliku ngħidu le iż-żwieġ mhux invenzjoni umana, mhux aħna vvintajni iż-żwieġ, hija istituzzjoni divina Alla fil-ġinien ħa lil Adam għaxra li mhux tajjeb għar-raġel ikun waħdu u għamillu mara biex taqbel għal miegħu u għalilna kif ir-raġel iħalli l-missieru lill-ommu u jingħaqad ma' martu mela raġel ma' mara mhux raġel ma' raġel jew mara imma ngħaqad ma' martu u tnejn isiru ġisem wieħed. Ħalli mela dak li għaqad Alla ma jifrdux il-bniedem. Mhux jien niddeċiedi jekk nistax niddivorzja lil marti jew le, hemm liġi aqwa minni. Jekk huwa fuq l-abort u l-eutanasja, aħna bħala nsara nħarsu lejn il-bniedem magħmula juri intom fiex bija Alla, allura għandu valur, għandu dinjità li tajlu Alla. U huwa Alla allura li rregola il-ħajja u l-mewt tal-bniedem. U għalilna fil-mandamenti m'hemmx fejn tinfixel la toqtolx. La għandi dritt noqtol ħajja innoċenti qabel ma titwieled. U laqqas għandi dritt noqtol li l-nifsi. Għax jien mixtieq nifsi, il-ħajja ta' jeli Alla u jieħodili. Tajli ma kif nistgħu aħna nkunu melħ u dawl f'din is-soċjetà sekolari f'dawn l-affarijiet. L-hawnhekk billi nitolbu għal pajjiżna, il-fuq mill-gvern sekolari, gvern dan, hemm Alla li wassit tas-sidien u s-sultan tas-slater. Nitolbu għal pajjiżna għax inutli tbiddel il-liġijiet jew ma tbiddilx il-liġijiet, aħna mhux liġijiet irridu nbidlu primarjament, imma l-qlub tan-nies u Alla aħna kapaċi b'ħafna peer pressure u affarijiet nistgħu b'xi mod jew ieħor ninfluwenzaw x'liġijiet jitalgħu ma jitalgħux. Imma maħniex kapaċi nbidlu l-qlub tan-nies. Il-qlub tan-nies Alla biss kapaċi jibdilhom. Il-qlub tal-ġebel li ma jridux jisemgħu mill-liġi tal-Alla u Alla jagħtihom qalb ġdida permezz tal-Evanġelju, permezz ta' twelid mill-ġdid mill-Ispirtu biex ikunu jridu jobdu il-liġi ta' Alla. Irridu nitolbu, irridu nitkellmu. Fejn nistgħu nitkellmu favur il-valuri insara, nitkellmu bla biża, b'imħabba u b'rispett. M'hemmx illi ngħidu lin-nies, le, tkellem, għamel il-punt tiegħek, għamlu ċar, imma ara li titkellem b'rispett fejn tista' titkellem. Kif nistgħu nagħtu valur lil familja, il-ħajja umana? Kun ta' eżempju, show and tell, bħajtek stess, bil-mod kif inti ġib ruħek ma' martek, ma' wliedek, ma' żewġek, billi tħobbhom, tirrispetthom u tkun int xempju ta' kif għandu jkun raġel jew mara miż-żewġa, etc. L-istess fuq il-ħajja tagħna ejja nuru rispett lejn kulħadd u minu u x'inhu Kristjan jew mhux, kbir jew żgħir, raġel jew mara, iswed jew abjad, omo jew eterosessuali u x'inhu ejja nuru rispett lejn kull bniedem u minu. U fl-aħħar nett billi nkunu ta' għajnuna prattika għal nies li qegħdin fil-bżonn, jekk għandek koppja li hemm ġlied bejniethom u inta tista' tkun ta' għajnuna biex tgħinhom jirranġaw flok jisseparaw jispiċċaw id-divorzjati tihom dik id-daqqatit. Jekk għandek mara tfajla li inqabdet tqila, m'għandix bżonn lilek biex tikkundanna, imma għandha bżonn lilek biex tinkoraġġiha, biex tgħinha prattikament biex iżżomm dik it-tarbija u tagħtiha il-ħajja. Thank you, Joe. Joseph, kif jista' Kristjan jara f'baqal metu l-waqt li timxi mili ieħor ma' dak li jkun jew inkella li jfarfar il-qorq? Baqal, laqal.
Le, mela u naħseb qed nirreferu għall-evanġeliżmu jien. Il-mistoqsija naħseb jiena minn għamilha forsi li tgħid tisma' mela jien għandi t-tifel, għandi r-raġel, għandi l-mara, għandi l-kollega u ili ngħidlu li naqsam miegħu l-Evanġelu, daħ nibqa' ngħidlu għall-eternità, jew isma' hemm prinċipju fl-Iskrittura li qal isma' farfar it-trab minn fuq saqajk, minn fuq il-qora tiegħek. Meta ħankun naf jien għandix inkompli żejjer jew mbagħad ngħid daqshekk wieqaf. Din mistoqsija naħseb u ħafna minnha was probabbly ngħaddu għaddejjin minnha. Ħana minna side note. Irridu nkunu naqbilha għal-vera illi jekk pereżempju ma' tfal tagħna man nisa tagħna l-irġiel tagħna ma nibqgħux nirrepetu l-istess affarijiet kuljum. Jew jekk għandek oħtok ġil dar, kull darba li tiġi ħatajdilha dejjem għax Ġesu jħobbok għax temżek bżonn kull darba. Għandna bżonn għax ħajġri. Wis probabbli dina ħaddejjaqa it-tella ħajt jew ma tibqax tiġi. Mela, mhux ġattilha spjegajtilha jekk għandek tifel tifla kemm il-darba għatlu dan, kemm il-darba wassaltu l-bżonn. Mela naħseb jien tkun bil-għaqal li at some point għajt isma' minix ħanibqa' nirrepetiha lil ħaġa. Alright, jiġifieri dika fuq naħa. It-tfarfir ta' trab hu simboliku, hija simboliku, mhux hekk? Simboliku ta' persuna illi jagħmel kull ma seta' jagħmel u issa ma tfadallux aktar responsabilità fuq dak li jkun u qed jgħaddih għal ġudizzju tal-Alla. Din hija is-simbolu ta' tfarfir. Jiena naħseb jiġru każijiet, pereżempju Pawlu u Barnaba, fatti 15, ħarġu farfru trab fuq saqajhom. Hemm każijiet hekk. Personalment naħseb fil-każ tagħna rarismu naslu f'dak il-punt jien ngħid illi ma xi ħadd ngħid isma' daqshekk issa demmhom mhux fuq rasi. Irridu ħafna għal il-mistoqsija twieġeb lil annifisha, fimt? Irridu ħafna għal li ma mmorrux niddeċidu għax forsi qtajna qalbna, għax inħossuna skoraġġiti u allura ngħidu isma' qed infarfar noqogħdu attenti. Nirrepetu, nibqgħu nittamaw, nibqgħu b'sensittività infittxu dak il-mument opportunità li forsi l-bniedem ilu 10 snin magħluq u jdnejh magħluq. U wara dawk l-10 snin ġie f'mument li jkun riċettiv. Mela inti tagħmel ħażin jekk tiddeċidejda illi daqshekk u mbagħad ġik l-opportunità ma titkellimx. Tajjeb jew le, ġifieri jiena personalment inġebbed ħafna u wara kollox anke ngħid is-sabar tal-Alla. Ngħid kemm idum għana. Ma nafx jiena qatt ma wasal f'dak il-punt illi ngħid isma' ħanfarfar it-trab minn fuq saqajja u dil-persuna nħalliha għal ġudizzju tal-Alla. Għadni qatt ma wasalt hemm, forsi xi wħud minnkom wasaltu, anke jekk ngħid ara ma rridx nibqa' ntambardi, mhix ħanibqa' ngħidlu għax inutli fimt f'moħħi, però xorta waqt li qed ngħidha għandi wkoll dik l-attenzjoni, dik is-sensittività li jiġi iċ-ċans, mhux ngħidha x'issa da ma jridx jaf le, xorta ngħidha. Jiġri vera, għandna bżonn ħafna aqal. Però ma naġlux nagħlqu l-bieb u ngħidu isma' dak ma jridx jisma' xilu sena sentej 5 snin, nafuhom it-testimonjanzi ta' ħafna nies ommijiet li għamlu 20-30 sena jitkellmu ma' wliedhom, jitolbu għal wliedhom mbagħad fl-aħħar Alla oġbu jagħtihom il-konverżjoni. Ta' ġifieri kultant wara li jkunu mietu huma stess. Ukoll, eżatt, iwa, mistoqsija twieġeb li għannifis għandna bżonn ħafna qal u ma nagħlqux il-bieb. Ngħidlek naħseb jiena trid tkun każ personalment rarismu eċċezzjoni għalmenu hekk narajjem. Thank you, Joe. Għalik Pastor. Nista' nixrob imbit jew alkoħol ieħor? Mistoqsija sempliċi però importanti ħafna il għaliex Malta l-alkoħol huwa pjaga vera. Kemm ħafna ħsar u tikisser ħafna familji. Sa il-Bibja ħajlok fini, ma tikkundannax kategorikament kull xorb ta' alkoħol. Fis-salmi hemm li Alla ta' l-inbit li l-urid il-bnedmin biex iferħilhom qalbhom forsi tixxukkjana xejn. Ġifieri
Anke Ġesu, meta waqqaf l-ordinanza biex niftakru fih, kif nagħmlu ħana kunna rtaħat, bil-ħobs u l-imbit, imbit, oinus, bil-Grik fisser imbit, mhux juice imbit. Ġesu ta' l-imbit li t-xipri biex jgħu tifkira tiegħu. Pawlu ta' parir lill-ħabib tiegħu Timotju biex jixrob ukoll daqsxejn imbit minħabba l-uġieħ ta' spess li kellu fl-istonku tiegħu. L-uġieħ, l-imbit kien użat anke bħala mediċina dakinhar. Però skont fejn tasal, mbagħad ovvjament il-Bibja tikkundanna għal kollox is-sokk. Meta inti l-imbit qed jagħmlek skjaf tiegħu u allura rebaħlek il-funzjoni ta' moħħok, u qed tibda tgħid iċċuċċat is-sakra, ovvjament hemmhekk il-Bibja tikkundanna Galatin 5 wieħed mill-emmejjel tal-laħam, l-emmejjel koroħ li Alla jogħod. Nies kbar tfixklu minħabba l-abbuż tal-alkoħol. Noja, wara li qeda Alla bena l-arka u għamel dik il-bravura kbira ta' fidi, imbagħad mar ħawel dilal ta' dwieli u s-seker bl-imbit. Ġifieri, tajċ u ħanu xrob tazza kuljum, minn tazza kuljum tiġi tazza u nofs kuljum. U minna ma tinduna tibda tsir dipendenti u tibda tfittax il-fixkun. Ġifieri noqgħdu attenti. Nies li jafu kemm l-alkohol jagħmel ħsara, imbagħad jikkonvertu ħafna drabi isiru total abstainers. Ma jkunx iduqu diċken qatra ta' mbit. U sewwa jagħmlu, u għaliex ingidmu mill-lifa, ingidmu minnha. U jafu ġifieri. Ġifieri l-imbit fl-aħħar mill-aħħar għarfen xorbuh, mhux biex nħossuna happy ta' farsi. Happy. Għal tifhem. Well, il-Bibja tirikmandana xi ħaġa ħjar. Tisfrux bl-imbit imma imtlew bl-Ispiritu. Meta bniedem huwa kontrollat mill-Ispiritu Santu hemmhekk isib il-verfer tiegħu u meta jimxi dik il-mogħdija l-imbit għaqad bis-saħar. Thank you, Paul. Għaddi għalik ġew nerġa'. Kif inhu differenti il-ħaddiem nisrani minn ħaddiema sekolari? Mela, kif inhu differenti l-ħaddiem nisrani minn ħaddiem sekolari? Il-ħaddiem Kristjan għandu kull opportunità li jibbrilla u juri l-glorja ta' Kristu fix-xogħol tiegħu. U x'inhu x-xogħol kemm jekk huwa manwali jew tal-moħħ, kemm jekk huwa xogħol li jaraħ kulħadd jew jagħmlu fil-moħħbi. Bħala Kristjan jekk inti ħaddiem għamel ix-xogħol tiegħek b'eċċellenza. Missa ngħidlek ħadd tkun l-aktar sej avukat prim fid-dinja kollha, imma int ħadd tkun jekk inti avukat l-aħjar avukat li qatt tista' tkun int għax ħadd tagħmek ħiltek kollha u ħadd titfa' l-enerġija kollha tiegħek biex tagħmel xogħolok sew. Bħala nsara, number one, aħna nħarsu lejn il-xogħol bħala qotja minn Alla. Kien Alla li fil-bidu meta ħalaq il-bniedem ħalqu ħaddiem. Ix-xogħol mhux konsegwenza ta' dnub. Ix-xogħol Alla lill-Adam għamlu taħ għallu għandek dan il-ġnien biex taħdmu u tieħu ħsiebu. L-ewwel xogħol kien ta' ġardinar, li jieħu ħsieb u ta' zooloġista wkoll jieħu ħsieb l-annimali dan. So Alla minna ħaddiema. Anke meta m'intix taħdem, int ħaddiem. U intom tafu daqsi li meta ma jkollokx tagħmel għajdu vera, tħossok diżut li tħossok mdejja, tħoss m'għandi xejn nagħmel, aħna nsibu sodisfazzjon fil-li naħdmu, fil-li nagħmlu xi ħaġa tajba. Alla minna ħaddiema, naturalment, meta daħal id-dnub ġab il-konsegwenzi tiegħu fuq ix-xogħol ukoll kif ġab f'kull aspett tal-ħajja tagħna. Allura naqra f'Ġenesi 3 misħuta tkun l-art minħabba fik, taħbit tiekol minna, xewk ukoll li tnibbitlek, baraq wiċċek tiekol il-ħobs. Kollha nafu x'ifissru dan il-kliem. Il-kultant ix-xogħol isir tedjanti, isir qiebes, jgħajjik, ma jkollokx aptit, eċetera, eċetera. Kollha esperjenza li jom dal-affarijiet u ma kollha konsegwenzi ta' dnub. Imma imbagħad aħna nemmnu wkoll fil-fidwa li ġabilna Kristu.
Il-fidwa meta Kristu salvana f'kull aspett ta' ħajjitna, inkluż f'dan l-aspett bħala ħaddiema. Meta Pawlu kien qed jindirizza lill-iskjavi, servi jgħidulhom li trid, għallhom hekk, kull ma tagħmlu għamluh bil-qalb. Qisu lil mulej u mhux lil bnedmin. Billi tafu illi mingħand il-mulej tieħdu l-ħlas tal-wirt għax intom taqdu lil min? Lil min? Lis-sit tiegħek fuq l-art, lill-imgħallem, lill-gvern li inti impjegat miegħu. Lil min qed taqdi? Intom taqdu lis-Sidna Kristu. U din għandha tibdel il-perspettiva sħiħa tagħna jekk ix-xogħol tagħna nagħmluh li mhix se tmur tgħallem biex taqdi lis-surmas tal-iskola, primarjament qed tagħmel hekk ukoll, imma qed tagħmel xi ħaġa iktar. Jiena ħankun teacher dawn it-tfal ħanħobbhom bl-imħabba ta' Kristu. U l-lezzjoni tal-matematika jew tax-xjenza jew tal-fiżika li qed tagħti ħatagħtiha bil-qalb. Wara kollox meta qed tallimhom ix-xjenza u l-fiżika l-istudenti tiegħek jien qed tallimhom emil Alla u l-liġijiet li Alla poġġa fl-univers tiegħu. Vers wieħed u nieqaf bih. Ħalli min jisra ma jisraqx iżjed. Imma aktarx għandu jitħabat billi jaħdem il-ħaġa tajba bidejh stess sabiex ikollu xjati lil minu fil-bżonn. Ħalli min jisraq ma jisraqx iżjed. Qabel kont għażien tara kif tfotti dawk ħatinsa. Ix-xogħol tiegħek ħatamlu b'integrità. Min tista' tfotti fil-vat, min tista' tfotti fit-taxxa, jekk inti qed tagħti servizz ħatagħti servizz tajjeb. Jekk inti qed bih oġġett ħadd bieħu bi prezz raġonevoli. Jekk inti impjegat, ix-xogħol il-ġurnata tax-xogħol tiegħek ħatagħtiha lill-imgħallem tiegħek. Min jisraq ma jisraqx iżjed. Iżda għandu jitħabad billi jaħdem il-ħaġa tajba bidu stess. Ħaddim Kristjan huwa ħaddim bieżel. Bieżel. Aħdem. Ħalli mbagħad ikun hemm il-mument tal-mistrieħ Ġesus ukoll straħ, darba lill apostoli għalhom ejja twarbu ftit ħanistrieħu. Alla tagħna il-ħadd biex kemm jista' jkun mintiners aċċezzjoni ta' din, imma il-ħadd hija jum ta' mistrieħ. Anke jekk inti student, il-ħadd ħallih tistudjax. Għandek 6 ijiem biex tistudja, mbagħad tistudja fihom, imma l-ħadd irrelaxja fihom. Ora John, għax qed jifraħ John. Imma għommu ħares qed niksu għommu. Aħdem, imma strieħu wkoll, tkunx bal tax-xogħol, għax hawn min isir bal tax-xogħol u jagħmel mix-xogħol idolu tiegħu. U l-aħħar ħaġa sabiex ikollu biex jagħti minnu fil-bżonn. Ħadd ipprovdi għalik innifsek, ħadd ipprovdi servizz li min qed taħdem għalih ukoll, ħadd ipprovdi għall-familja tiegħek u din hija karatteristika tal-misrani imbagħad illi ħajati minnu fil-bżonn, ġenerus. Jiena qlajt għandi biżejjed kiel xbajt immissa hemm dik il-missjoni ħanatihom ammont ta' flus għax għandhom bżonn biex il-Vanġelu jibqa' jixxaddar. Għaw dawn in-nies foqra ħantih 20 euro għax naf li għandu bżonna ġenerosità. Dak huwa l-ħaddim Kristjan. Primarjament ngħidin biss xi ddistingwih il-fatt li hu qiegħed jaħdem għall glorja tal-imgħallem tiegħu il-Mulej Ġesu Kristu. Għaddi għalik Joseph. Huwa dnub li nitnikket u nħossni mdejqa ngħix minħabba l-ħażen li qed jiżdied? Huwa dnub li nitnikket u nħossni mdejqa ngħix. Affarijiet li mhux l-istess ħaġa. Ċertament mhux dnub li nitnikket meta nara l-ħażen madwari, assolutament. Kanna aħna kuxjenza, kanna qalbna bħal-qalb Alla nitniktu mhux ftit, meta nħarsu madwarna u naraw dak li qed jiġri madwarna, ġifieri dika fuq li nitnikket li kux dnub le. Li rridu nżommu qudiem għajnejna imma li dan niket ma jridx jeleb il-ferħ. Di waħda mill-paradossi ta' Kristjan. Kristjan huwa mnikket u ferħan fl-istess ħin. Ġifieri noqogħdu attenti illi ma nkunux imbagħad spiċċajna negattivi, illi ħlif inħarsu madwarna, ara xaru kaza, ara fik spiċċajna s-soċjetà Maltine u dejjem bidwejja u nitilfu l-ferħ tas-salvazzjoni tagħna.
Jifieri fuq din għallem u ġnub li titnikked, però tnikked u ifraħ ukoll fl-istess ħin. Imbagħad li niddejjaqnejx, xbajtnejx, Dejqanejx minħabba l-ħażen li qed jiżdied. Dina iktar sensittiva l-biċċa tax-xogħol, għax hawn min jgħidlek isma' anke jkotalek l-iskrittura kemm nixtieq immur mal-mulej. Ewa aħjar li nkun mal-mulej milli nkun hawnhekk. Iwa, nistgħu nsibu ruħna f'post li tant ngħidu isma' mulej għajjejt, xbajt ngħid id-dinja, mhux li kien toħodni f'dan is-sens. Però rridu noqogħdu attenti wkoll. Għax ġieli ċertu nies dit talba tkun ukoll forma ta' escapismu. Jista' jkun inti tant għandek diffikultajiet fil-ħajja, tant għandek problemi id-dar, illi tajt qalbek, ġbajt u jista' qed tuża din illi tajlu mulej kemm hu aħjar li nkun miegħek illi narak. Jiġifieri hawnhekk rridu noqogħdu attenti għax hemmhekk jista' jkun dnub. Li m'intix inti qed tapprezza l-ħajja s-sovranità t'Alla li tiżommok ħaj, m'intix qed tapprezza l-pjan t'Alla lik li tkun f'dik il-familja, fuq dak il-post tax-xogħol il-problemi kollha, u allura qed tonqos u hemmhekk qed tidni biex qed tgħidlu mulej. M'intix qed tagħmel biċċa xogħol tajba ta' kieku jiena ma nagħmilx hekk, allura hemmhekk irridu noqogħdu naqra attenti. Ġifieri nitniktu meta naraw il-ħażen, ma li ngħidlu mulej xbajt ngħix minħabba l-ħażen, noqogħdu attenti, jista' jkun mhux dik ir-raġuni vera, dik nistgħu nkunu nagħtuha bħala raġuni tajba. U aħna nafu li ħafna deċiżjonijiet u raġunijiet tagħna l-ewwel ma ngħidu ir-raġuni tajba. M'intix qed tiġi l-laqgħat għax raġuni tajba, però mbagħad hemm ir-raġuni vera. Għaliex m'intix qed tiġi, orrajt għax forsi mort lura spiritwalment, qiegħed fid-dnub, allura mhux għax m'għandekx ħin, għax qed tgħix fid-dnub. Allora l-istess ħaġa, ta' meta ngħidu hekk malfej għandi din ix-xewqa li mmur mal-mulej. Vera għax ukoll tant qed inħobbu li rid narah u qed nara dal-ħażen jew għax irid naħrab u ma niflaħx iktar. Paul, x'tgħidilna dwar il-mużika u l-qari? Nista' nisma' mużika sekulari u naqra romanzi? Ejja, nista' ngħidilkom ħafna. Però bażikament irridu nifhmu li Alla ħalaq il-bniedem nixbħu, f'ċertu sens, nixbħu l-Alla, Allu artist. U li jagħmlu sabiħ. Ħares l-univers, dinja ta' madwarna, hemm ċerta artistrija. U l-bniedem aħna min kapaċi jagħmel xi ħaġa, anke jekk tagħmel platt preżentabbli. Tifhem, sabiħ u tajjeb. Aħna artisti, xi ftit jew wisq, mela għandek il-mużika, il-letteratura, il-pittura, l-iskultura, l-arkitettura. Dawn ma kollha affarijiet il-bniedem jivvinta biex jesprimi il-kreattività tiegħu. Meta nagħmlu hekk qegħdin nigglorifikaw l-Alla. Ja xi ħaġa floka illi meta nmulej tak don tal-kitba bħalma talli li nikteb romanz għax nkun bekk nkun qiegħed insebba l-Alla. Anke jekk inti taqra il-Bibja, il-Bibja fiha qodba li huma artistiċi ħafna bħala letteratura. Bħalissa qegħdin naraw bil-mod Salm 119 li huwa kapulavur artistiku. Akrostiku maħdum bis-sena li min kitbu kien vera imħarreġ fil-kitba illi bil-fors tammiraħ xogħolek biex vera. U nistgħu nsemmu allura wkoll fil-mużika, issa hemm jgħid mużika sekulari jew mużika sagra. Tifhem, ħanisma' l-hymns biss, nkanta l-hymns biss, jew nisma' mużika klassika. Jiena mużika klassika toġobni, u naħseb jiena hija l-aqwa tip ta' mużika għal l-emozzjoni li tqajjimlek li tanqal dak il-sentimenti fik. U bħala mużika ġifieri, jekk inti kapaċi tismaħħa u bija tagħti xhieda tajba tiegħek bħala Kristjan. Jekk inti tħossha tgħidlek, tirrelassak, jekk inti tħossha li tqarbek li Alla. Jiena pereżempju nisma' it-9 sinfonija ta' Beethoven u letteralment qalbi tola l fuq. Fl-aħħar battuta tagħha l-korale, kemm il-darba smajta dejjem nifhem. Nies qed ikkantaw bil-Ġermaniż
għal kurzita sirt naf xikun qed jgħidu għanja fuq il-libertà. Illi tifraħ u qalbek tkun elevata bihom. Issa ovvjament, mużika, letteratura, kwalunkwe ħaġa, kollox hemm posta u fħina. Jekk jiena minn żbiljum sa flaxija qed naqra romanzi. Ovvjament, mort il-baħar hekk vera. Kollox hemm fil-bilanċ tiegħu kollox hemm lokali. Tajjeb, tgħidli dan huwa argument bibliku iva. Jekk għandna nqis pereżempju l-Apostlu Pawlu, tajjeb kien ħareġ fl-iskrittura jafa. Però x'kien jaf ukoll? Fil-kitbiet tiegħu lill-Korintin, il-Titu u oħrajn, meta tkellem il-filosofi ta' Atene, ikkwota awturi pagani. Epimenide, Menander, li ieħor xi jismu Aratus, wieħed minnhom kien ilu mejjed 500 sena fi żmienu. U kien rom dawn il-kodba, tgħidli kif sab il-ħin. Well, kif dejjem ngħid, bniedem bieża isib ħin għal kollox. Bniedem għażżien ma jsib ħin għal xejn. Mela, irridu nkunu f'kuntatt mad-dinja, nafu x'qed jiġri fid-dinja. Tajjeb, jekk jiena pereżempju jiġri ħadd fuqi, u dan huwa atew. Tajjeb, atiku, ma jemminx balla. Tajjeb, u jsemmili l-sabt. U jgħidli ma rajtu il-ktib tiegħu, il-romanz tiegħu, qed tkun naf x'fih. Spurgeon, il-predikatur Ingliż, qal u dejjem ta' parir, speċjalment il-pastors, u lill-kull illi rridu nkunu nafu x'qed jiġri fid-dinja biex nkunu kapaċi nagħtu tweġiba biblika għal dak li qed jiġri. Tajjeb? Ġew, in-nisrani għandu jinvolvi ruħu fil-politika? Domanda. Kif innotajtu s-siġġijiet għamnihom blu u homo. Kulħadd għażel s-siġġu tiegħu. Għaw il-bojot ukoll. Għaw il-bojot. Għatik li domanda naqra. Mela, isma' in-nisrani jinvolvu ruħu f'kull qasam l-aħwa, f'kull qasam tal-ħajja, fl-ekonomija, fil-kummerċ, fl-edukazzjoni, fix-xjenza, fil-kultura u fil-politika wkoll, f'ċertu sens ta'. Għaliex għax Kristu sejħinna biex ngħixu l-ħajja tagħna fid-dinja u rridu nieħdu sem kien dak kollu li s-soċjetà normali umana tagħmel. U meta nitkellmu fuq politika b'mod partikolari, l-Iskrittura titkellem speċifikament fuq hekk għax fuq xiex qegħdin nitkellmu. Fuq il-fatt li biex pajjiż jimxi irid ikollok xi forma ta' gvern, xi ħadd awtoritajiet illi immexxu jagħtu direzzjoni. U l-Iskrittura tgħallimna li huwa Alla li ħatar l-awtoritajiet fuqna. Ġifieri f'dak is-sens, evidentament aħna naċċettaw, anzi nilqgħu il-fatt illi hemm nies li jiddedikaw ħajjithom għall-politika bħalma hemm tobba, bħalma hemm pulizija, bħalma hemm nurses, bħalma għandek pilots, avukati, bennejja u kulħadd għandu x-xogħol partikolari tiegħu bis-soċjetà timxi sewwa. X'tallimna l-Iskrittura fuq l-awtoritajiet? Kif għadna huwa Alla li jaħtar il-gvern u jibiddel iż-żminijiet u l-waqtiet iniżżel islaten u hija tislaten huwa Alla li jpoġġi l-gvern. L-għoli, Alla l-għoli jaħkem fuq s-saltna tal-bnedmin u jagħtiha lil min iridu. Il-gvern huwa maħtub finalment minn Alla. Ħallija li ħafna mexxejja jinsew dan il-fatt, imma il-verità tibqa' li huwa Alla li poġġa l-gvern. Il-gvern huwa wkoll mod tgħidilna l-Iskrittura għal ġid tan-nies, b'mod partikolari biex jassigura li jkun hemm ordni u ġustizzja f'dik is-soċjetà. Right? Rumani jitkellem fuq hekk, fuq dan l-aspett.
aħna kif nitlu fija bħala nsara b'mod partikolari, qed nitkellem għalik bħala individwu, bħala Kristjan, vis-à-vis il-politika. Kif tinvolvi ruhkom? So, fl-iskrittura għandna 3 affarijiet. L-ewwel netja sottomissjoni u obbedjenza lejn l-awtoritajiet. Okay? Kemm jekk huwa qed issuq u għandek l-ispidometer quddiem qed joqrob is-60 u taf li okay, hemmhekk qed turi jekk intix obbedjenti mhux lejn il-Gvern ta' Malta u l-liġijiet tat traffiku ta' Malta, imma lejn Alla. Għax huwa Alla li tak il-Gvern u tak allura permezz tiegħu il-liġijiet l-oħra. Kemm jekk inti qed timla l-karta tal-income tax jew il-karta tal-vet, hemmhekk huwa fejn bħala Kristjan turi l-integrità tiegħek li inti qed tgħix ħajja quddiem Alla mhux quddiem il-bnedmin, għax bil-bnedmin tista' titħaq imma b'Alla ma tistax. Obbedjenza lejn il-Gvern. Però aktar minn obbedjenza, x'obbedjenza tista' tagħmilha mingħajr ma jkun hemm rispett. Il-Bibja tgħidilna speċifikament biex nonoraw lis-sultan. Nuru rispett lejn l-awtoritajiet ċivili tagħna. Nuru rispett. U mhux kif inhu il-moda f'pajjiżna li l-politiċi naraw kif niddomonizzawhom u kif nikxfu kull ma jagħmlu ħażin u nirredikolawhom u najruhom, eċetera, eċetera, kif jagħmlu ħafna Maltin. Dak m'għandux ikun kliem fuq fomna bħala insara. Li politiċi rridu nuruhom rispett li ma jiżbaljaw. Nitlob għalihom naħwa jekk qegħdin jiżbaljaw ovvjament fil-qagħda tagħhom qegħdin f'pożizzjoni fejn jistgħu jkunu korrotti b'mod li għax hemm fejn dan. Imma appuntu, iżjed għandhom bżonn li nitolbu għalihom. So dik hija t-tielet ħaġa li rridu nagħmlu bħala nsara. Sottomissjoni, rispett u nitolbu. Pereżempju, l-Bibja tgħidilna sabiex nitolbu għall-awtoritajiet sabiex ngħaddu ħajja tranquilla u kwieta b'kull pjetà u dinjità fuq l-art. Tajjeb, nitolbu għalihom. Tgħid li żewġ żbalji li naħseb inħoss li għandi nwissikom fuqhom. Waħda li nifissaw fil-politika partiġjana u nżid ngħid fuq il-povertà tal-politika partiġjana ta' pajjiżna x'in ta' pajjiżna. Il-livell baxx li taqaf fihom il-partiti politiċi u l-propaganda ta' kuljum bl-aħbarijiet jinkollu għaddejjin, jippropagandaw il-dak tagħhom. Ma naqgħux fuq dak il-livell baxx. Jiena ma għamilt kuntratt ma l-ebda partit illi ħankun nissapportja b'ġismi u bruħi kollha tul ħajti kollha, ħalli nuża moħħi u nkun kapaċi niddixxerni dak li hu tajjeb u dak li huwa ħażin. Anke fil-partit li forsi tradizzjonalment jiena kont imrobbi bih u għandi affinità ikbar leh. Ejja nuru discerniment anke fuq hekk. Però li qed ngħid l-iktar li ma nkunux iffissati fuq il-politika partiġjana u li laqqas noffendu li xulxin fid-diskursati bejnietna fuq affarijiet li wara kollox huma ta' valur żgħir. Għaliex jiena għandi noffendi lilek għal xejn fuq affarijiet li m'għandhomx valur kbir. Aħna għandna sejħa ferm ogħla mill-politika. Aħna qegħdin naħdmu mhux għall-gvern jew għall-partit politiku, ma qegħdin naħdmu għas-sultan ta' Slaten u l-missjoni tagħna hija ferm aktar importanti minn dak kollu li jista' jagħmel il-gvern fuq l-art. Aħna għandna sejħa li nkunu xhieda ta' Ġesu Kristu li kapaċi jagħti ħajja maħfra u fidwa li ma tintemm qatt. Ejja ma nitilfux il-fokus tagħna minn fuq Kristu billi nitfa'h fuq ċesri. Tajjeb. Thank you. Joseph, kif iħares in-nisrani lejn il-pjaċiri tal-ħajja bħal mawwa l-ikel, ix-xorb u s-sess? Sintendi Alla dawn l-affarijiet ħalaqhom tajjeb, tajbin fihom infushom, ħalaqhom għalina biex ingawduhom. Mhix dik l-ewwel ħaġa nistgħu nirringrazzjaw l-Alla għal dawn l-affarijiet tajbin l-ewwel qabel kollox. Però sintendi rridu nagħmlu użu tajjeb minnhom. Ġifieri, il-prinċipju huwa li nużawhom mhux nabbużaw minnhom. Użu u mhux abbuż tal-ikel. Tieni regola huwa li l-użu jrid ikun moderat, mhux eċċessiv. Naf nieħdu l-ikel
jinnu pjaċir li jkoll xi biċċa laħma tomahawk, ġifieri, u wieħed mill-pjaċiri, imma mbagħad ma rridx imbagħad nordnata xi 3 kilos illi fimt niffanga, qed tifhmu ġifieri hemmhekk irridu noqogħdu attenti. Eda l-pjaċiri u mhux fuq l-ikel biss semmejna x-xorb, semmejna anke s-sess, però wkoll użu tajjeb u rridu nużaw l-autokontroll, ir-rażan. Daw l-affarijiet tajbin, għarajt kollox bil-qis, kollox bil-moderazzjoni u kollox fil-konfini protettivi li tanalla. Għarajt għax Alla minna boundaries, għedin niftehmu, mela allura daw il-pjaċiri u oħrajn rridu nużawhom, ingawduhom f'dawk il-konfini, f'dawk il-boundaries u ma mmorrux lil minnhom. Nieħdu s-sess, il-boundary tal-Alla huwa bejn raġel u mara fil-patt ta' żwieġ, mhux barra. Xi ħadd darba qal li l-ħamrija sabiħa u utli fil-ġardina, mhux fil-kamra tas-sodda. Posta hemm il-boundary hemm poġġi Alla fil-ġnien, fl-għalqa, taqbadix iddaħħalha fil-kamra tas-sodda l-istess is-sess u affarijiet oħrajn. Mela użu moderat, ringrazzjament lil Alla imma wkoll kollox fil-limiti, fil-konfini u ma nesaġerawx. Għaliex kif esaġerajt inti ħrixt lil. Mela allura naħseb jien ringrazzjaw l-Alla. Daw il-pjaċiri tal-ħajja m'għandniex nagħmlu l-iżballu damlu ħafna Kristjani li naqgħu fl-axxetika. Pereżempju, kemm nafuha din fl-istorja, ma tistax tiekol saw esaġerat, is-sess huwa ħażin misħut minn Alla, Alla ħares qatt missu l-axxetika. X'qed tagħmel int? Ħaġa li Alla ħalaqa għall-pjaċir tiegħek, daqshekk neħħejta, injorajta minflok użajta kif Alla oriġinarjament kellu f'moħħu meta tajinna. Tajjeb? Poi, nista' nieħu sehem f'imħatri u lob tal-azzat? Imħat, lob tal-azzar, lottery, Super 5, you name it. Ġifieri, attivitajiet illi inti jidirlek ħassir sinjur f'daqqa. Tifhem illi fl-aħħar jekk ta' sara l-ħaġa hija rejba. Mela, il-rejb u l-minu kburi huma n-nies illi jsibuha diffiċli ħafna jammettu li hekk huma. Din minnu rejb u allura jfittex kif ħajsir sinjur f'daqqa b'mod faċli u malajr. Dawn in-nies illi allura jitlu għall-lob tal-azzar, il-kazinos u affarijiet hekk, huma nies rejba. Rejba għalli kundanna l-10 mandament, il-għaliex turi li int m'intix kuntent dak li Alla tak. Inti qed tipprotesta kontra l-providenza tajba tal-Alla favur tiegħek. Inti Alla tak tant u inti m'intix kuntent bih, anzi trid iżjed illum stess. Aħna ħafna minna jmorru naħdmu u naqalaw paga onesta u bija ngħixu. U iva nirrikonoxxu li dik hija l-ħobża ta' kull jum latina minn jum għal jum. Mhux f'daqqa li bniedem irid isir sinjur f'daqqa irid jaqleb ir-rota tal-fortuna appunt qed juri li aktar jemmen fil-fortuna kif ħatiġi l-monita u xwiċċja u trajs. Kif ħatispiċċa l-boċċetta tar-rulet, qed jafda f'dik milli falla l-ħaj. Wara dawn l-attivitajiet mhumiex nasib jiena l-għalqa għal Kristjan, fl-aħħar mill-aħħar il-lotterija x'qed turi, l-istatistika turi li n-nies li jieħdu sehem fil-lotterija u affarijiet hekk 98% tagħhom jgħixu ħajthom kollha telliefa, jkunu bistaw. Xtara l-biljett ma ribax, xtara l-biljett ma ribax. Ma ftit li jirku, inti dejjem tellif. U allura tiġi li hija sfruttament tal-foqra. Għandu nies li għandhom paga normali u bija paga li jistgħu jgħaddu, u il-gvern qed jintaxxak indirettament, qed jintaxxak ekstra u inti minn għalik ħassir senjur. Però bażikament
Le il-għaliex dik hija rejba. Espressjoni ta' rejba. Issa tammettix jew le. Mur qudiem Alla. Ara x'tajt il-kuxjenza tiegħek u mxi minn hemm. Thank you. Joe, kif tista' tara lil Ġesu f'xi ħadd li jagħmel wisq ħażen? Wieħed li l-ħin kollu jidaj, jgħajjar, jisraq u jiskarta. Kollha kemm aħna naħseb kellna kollegi ta' dan it-tip. Le mhux faċli tara l-immaġini tal-Alla fi bniedem illi ħajtu hija dominata bil-ħażen u bid-dnub. Però xorta waħda bil-fidi nara xbija tal-Alla f'persuna bħal dak. Għaliex l-Iskrittura tgħidilna li Alla ħalaq lil bniedem fi xbija tiegħu. U wara li l-bniedem waqa' fid-dnub, l-Iskrittura xorta tibqa' titkellem fuq il-bnedmin kollha bħala maħluqin fi xbija tiegħu. Għax il-bniedem avolja midneb jibqa' bniedem, Alla u bħal Alla f'dan is-sens jiġbaħ lil Alla, il-bniedem huwa personali, jaħseb, jieħu deċiżjonijiet, jirraġuna. Il-ħażinu li l-bniedem juża dawn il-fakultajiet li jagħmluh jixbaħ lil Alla. Imma flok jużhom għat-tajjeb, jużhom biex jagħmel il-ħażin u biex jagħmel id-dnub. Ikun qiegħed iċappas ix-xbija tal-Alla, ikun qed ikerraħ lilu nnifsu. Bħal ftit ta' żmien ilu kien hemm xi ħadd li bi protesta daħal fil-mużew fl-Olanda fejn Van Gogh għandu the Sunflowers. U din ħadet is-soppa u tefat is-soppa lejn din il-masterpiece. Il-masterpiece hemm baqgħet għalkemm issa kienet imċabsa biskos miġ fuqha. Però inti bħala dixxiplu ta' Kristu, avolja huwa mċabpas bid-dnub, xorta waħda qisu b'rispett u b'imħabba, kemm jekk huwa midneb jew qaddis, kemm jekk huwa raġel jew mara, kemm jekk huwa żgħir, jew anke għadu ma twilidx, jew xieħ, jew żmagat, jew b'xi dimensja kbira l m'għadu jara fil-ħadd, kull bniedem jibqa' bniedem u fih hemm stampata l-immaġini divina u għalhekk għandna nħobbuh għax meta tkun tħobb lil bniedem, anke lil dak il-bniedem illi ma jistħoqlux li jkun maħbub, inti tkun qed turi xi ħaġa mill-karattru tal-Alla. Għax hu wkoll jagħti x-xita fuq it-tajbin u fuq il-ħżiena u jtella x-xemx fuq it-tajbin u l-ħżiena. Jekk inti ssiba diffiċli biex tara xbija tal-Alla fih, ħalli hu jara xbija tal-Alla impitra fik fl-emejjer u fil-qalb tajba tiegħek u fil-ħniena li inti turi miegħu. Joseph, x'inhu ma t-tentazzjonijiet għall-knejjes ta' Kristu f'dinja sekolarizzata? Forsi ngħidu tentazzjonijiet, theddid, riski mal-knejjes. Mistoqsija importanti ħafna din u naħseb konna nagħmlu lista rridu nagħmlu rtir fuq hekk u r-riski li bħala knisja niffaċċjaw. Tajjeb ngħidu hemm ġiex tipi ta' knejjes, ta' dejjem hekk u knisja tagħna tagħkom f'xi waħda minnhom. Knisja li hija aware ta' daw ir-riski u allura attenta biex ma taqax u ma tċedix għal daw ir-riski u knisja oħra li mhix aware għal daw ir-riski u allura bil-mod il-mod taqa' fihom. Dawn huma ġiex tipi ta' knejjes. Insemmu forsi ftit minnhom. L-ewwel naħseb theddida u riskju kbir hija dak li insibu bħala sinkretiżmu reliġjuż. X'inhu huwa dan? Huwa t-taħlid. Taħlid mal-fidi biblika minn ideoloġiji, filosofiji, reliġjonijiet oħra, mill-psikoloġija. Mela taqbad elementi minn dawn, anke dejat tal-perċa xi persuni, iddaħħalhom u tħallathom mal-fidi biblika biex minn dik tagħmel aħjar. U kull konna nifqu tiskanta kemm il-knejjes tagħna huma infettati
b'xi mod jew ieħor minn xi psikoloġija, minn xi filosofija, minn xi ideoloġija. Għas timmaġinaw. Minn xi reliġjon oħra bħal Buddiżmu, bħal New Age, bħal Christian Science ikollok dik xi ħaġa u ma tafx minn fejn ġiet. Ma tafx, u m'intix qed tassess, m'intix qed tistaqsi l-iktar ħaġa mistoqsija bażika importanti. Din hija skritturali. Staqsuha dina, jekk qed tagħmlu xi ħaġa, di minn fejn ġiet. Minn fejn ġiet di urini l-vers. U mhux vers wieħed, tax ħafna drabi mhux biżżejjed issib xi vers u mbagħad iġġebdu tawġu u ġġalu jgħid dak li trid tgħid. Le, din il-prattika, din dottrina, din il-verità, qiegħda malma b'mod ċar f'diversi postijiet jew le. U toħdu xi bitbina li ma ssibix. Mela allura hemmhekk inti dik ġibta biex imkien ieħor. U dan huwa ir-riskju kbir, sinkretiżmu reliġjuż, it-taħlit orrajt mal-fidi biblika ta' ħsibijiet, ideoloġiji, eċċetera. Nista' nġibilkom ħafna eżempji, ir-responsabilità ta' dnub personali. Ma nifqux. Tkellem ma' xi ħadd, Kristjan, u llum id-dnub x'inhu għax kien spiritu ħażin fik. Għandek spiritu ħażin ta' hekk, kien nitolbu, ħankeċċuh. X'inhija? Hekk tgħallem l-iskrittura, jew int responsabbli għal dak id-dnub. U s-soluzzjoni x'inhi? Nitlob miegħek biex tlaq dak l-ispirtu, jew li trid timmortifika l-laħam ta' ġismek. Qed taraw minn fejn ġiet dik. Żgur li ma ġietx minn Bibja. L-istess bil-psikoloġija, jiena nervuż taqbiżli dak għax inti it-temperament tiegħek. Dak huwa t-temperament. Dak inti jekk twilit, min jitwilet tont, ma jmutx kwadru. Il-personality types, l-enagram, dawn minn fejn ġibnihom dawn. Jekk inti irrabjajt b'deċiżjoni tiegħek. Mhux għax inti hekk ukoll għandna temperament, għandna karattru, però bil-grazzja tagħna tista' tinbidel. U msejja biex tinbidel. Mela naħseb jien teddida serja komuni hija s-sinkretiżmu reliġjuż. Imbagħad riskju kbir, naħseb da żmien iktar minn kull minn żmien ieħor fil-passat. Huwa l-idea dominanti bħalissa fis-soċjetà sekulari li kollox imissu jkun fan, id-divertiment. Din l-idea daħlet fil-knejjes. Allura, l-għan ewlieni tas-servizz tagħna x'inhuwa li nagħtu gost. U li nieħdu gost. Dan huwa l-għan, mela allura l-mużika li nużaw, it-tir tagħha x'inhi li nieħdu pjaċir. Il-pritka x'inhi li nagħtu pjaċir, li n-nies ma jiddejqux. U ngħidilkom jien jekk taraw ċertu predikaturi x'jaslu biex jagħmlu biex jagħtu gost għad-divertiment tan-nies tiblieħu. Dajt ma possibbli fil-Knies ta' Kristu qed nagħmlu dal-ħmerijiet, żgur li nagħmluhom għaliex l-iktar ħaġa importanti x'inhi li nieħdu gost. Inta ma' xi Kristjan wara laqa, wara irtir bħal daw xi kemm ħadna gost. Ja ħasra, fimt? Ja ħasra kemm ħadna gost. Minix qed ngħid għal ma tifhmunix ħażin ta' li rridu noħorġu minn hawn ġew meqrudin u kulħadd sejrin hekk biex ma mhux dak qed ngħid. Però mhuwiex l-iskop ewlieni nintaqgħu biex nieħdu gost, jien nieħu gost nagħmel affarijiet oħrajn. M'hemmx fejn niġi knisja biex nieħu gost, tifhmuni jew le. Attenti l-aħwa, għax fil-Knies tagħna daħlet din l-idea li hija wkoll ġejja mis-soċjetà sekulari illi wieħed mill-allat tagħha huwa fun, entertainment, divertiment anke fir-relazzjonijiet l-aqwa li nieħdu pjaċir. Kif nibdew nidħlu għan-nitty-gritty għall-responsabiltajiet, le, ma tniex nieħu gost miegħek, issa bdejna taf kif? Le. Jiġifieri riskju ieħor, noqogħdu attenti. Forsi nistgħu nsemmu ġa semmiha ġew illi wieħed mill-riski li noqogħdu attenti meta d-dinja tidħol fil-Knisja. Ġew semma tajjeb li l-bastiment ikun fil-baħar imma gwaj jekk il-baħar ikun fil-bastiment. L-aħwa dan fiex jispikka, kif tinduna li d-dinja infiltrat, id-dinja nafu x'inhi dik is-sistema satanika mmexxija minnu li hija kontra Alla, all right? Kif nindunaw? Pereżempju tinfiltra fit-tmexxija tal-Knisja. Meta tmexxija ta' Knisja ma tibqax tiġi regolata mill-prinċipji li nsibu fl-Iskrittura.
Emma nibdew mmexxu knisja se kieku aħna xi kumpanija, xi business, hekk nibdew, nirraġunaw b'dal mod. Mentri knisja l-iskrittura tina linji gwida ċari kif għandha titmexxa knisja, mhux kif ifet lilna aħna, jew fil-qima, pereżempju fil-worship tagħna. Ukoll il-Bibja tigwidana. Alright, mela llum qogħdu attenti li ma ndaħlux idejat mill-dinja, tip ta' mużika mid-dinja u nippruvaw nagħmluhom kristjanizzati. Illum kollox hekk, Christian yoga, Christian Christian heavy metal, Christian reggae, Christian attenti l-aħwa. X'qed jiġri knisja, d-dinja tidħol fil-knisja. Teddida serja li ddajjifa u finalment hija daqqa fatali li knisja tieħu. U nsemmi eżempju ieħor ta' meta l-knisja tidħol fl-evanġeliżmu. Il-mod li evanġelizzaw, il-gimmicks l-aħwa, il-gimmicks li jintużaw minn Kristjani li ġabuhom id-dinja biex minn għalihom ikunu iktar effettivi fl-evanġeliżmu. U nsejna kif għandna nevanġelizzaw. Xandir fidil tal-veritajiet skritturali b'dipendenza sħiħa fuq xiex? Fuq l-Ispiritu Santu. Le, m'għandniex issa nsejna, issa gimmicks, dwal, kuluri, storbju għaliex dik id-dinja. Dak huma r-riklami kif il-kumpaniji rreklamaw biex jaqbduk. U aħna qed nevanġelizzaw kif bħad-dinja. L-aħwa noqogħdu attenti, għaliex riskju ieħor, tentazzjoni inti semmejt ieħor huwa meta d-dinja tidħol fil-Knisja. Noqogħdu attenti. U forsi nista' nsemmi oħra, semmejta intu wkoll ġew. Meta il-Knisja tingħalaq fostda. Tingħalaq. Noqogħdu attenti l-aħwa. Jistgħu jkunu ħafna raġunijiet, persekuzzjoni, ejja ma nkunux ġema magħluqin, ineħħu li ħadir jgħidula, mdawrin, nieħdu pjaċir bl-isħana tagħna, ġimgħa wara ġimgħa ninkoraġġixxu xulxin li m'hemm xejn ħażin u ninsew hemm barra. Kif ma ninsewx il-seħħa tagħna hija biex immorru fid-dinja kollha u nxandru. Knisja li mhix qed tevanġelizza, all right, għandha bżonn tqum. B'xi mod jew ieħor, mhux bil-forsi mmorru fit-toroq, imma saqsu lilkom infuskom, ma nsaqsu lilna nfusna bħala ġema. Inalaqna mid-dinja, ejja ma ninalqux l-aħwa. Nistgħu ngħidu ħafna iktar u nagħtu ħafna iktar eżempji ta' teddid li knisja però naħseb dawn huma l-iktar komuni illi niffaċċjaw u rridu noqogħdu attenti għalihom għaliex il-konsegwenzi huma fatali għalina bħala ġema, għal kull ġema ta' Kristjani. Raħwa nirringrazzjakom daw kienu d-domandi li battu intom stess. Issa nixtieq nistieden il-Mawro stjaqsam testimonjanza magħna li hija marbuta mat-tema tal-irtir tal-lutta. Grazzi. Għandek u nofsuret. Merci. ħajamillek il-mic, ta' Mhix problema. Nixtieq nirringrazzja l-Alla l-xirka li kellna llum u dak kollu li qal għax kien vera ta' edifikazzjoni u f'ħafna punti mill-intqalu
kemm minn Joe, Joseph u Pawlu, vera laqtu li qalbi. Speċjalment fej semmejna li għandna nkunu melbu daw, fej semmejna li għandna nżommu sodi u għal ċertu affarijiet ngħidu le, u għal ċertu affarijiet ngħidu iva. U anke meta Pawlu semma fuq Daniel. Ir-raġuni hija li x-xogħol fejn naħdem jien indur minn post għal ieħor. U għamilt ħabta nxandar waqt li nkun qed naħdem ukoll in-nies viċin tiegħi, nitkellem fuq Ġesu man-nies taf inti n-nies kun ħdejhom jitkellmu. U darba minnhom waqt li qed naħdem qed nisma' dal-persuna li beda jitkellem ħafna ħażin ma' mara. U fil-kuxjenza tiegħi semmejna anke l-kuxjenza mibdula ħassejt ejlu li mhux qed jagħmel tajjeb jaħasra hekk. U ma konx naf kif ħanaqbad nitkellem u bdejt nibża l-bidu għax tgħidha issa jġibni fil-problema għax jiena qiegħed naħdem u jista' jġib problema l-kumpanija. U minn hemm minn hawn kellimtu il-kliem ġi eżempju isma' mhux biex nindaħallek imma dak li qed jintqal minn fommok ħafna nies qabli jitqu bik, jitqu miegħek, sorry, imma minn wara darek imorru jgħidu bik. U dan ħasad x'kienet lu hekk, ix-xokja li kellu n-nies l-uffiċċju għalhom uħorġu ftit ħa nitkellem naqa' dar-raġel u fetaħ li opportunità biex waqt li hu kien ħajiffirma li niddiskuti miegħu fuq Ġesu. Għaddiet u għajdu ġi ta' fuqi u għalli isma' għalli inti qed tmur fuq il-lan tax-xogħol ġieli titkellem man-nies fuq Ġesu u għedlhom iva. U da technical manager ta' fuqi qabad jgħajjat miegħi. U għat li qed jgħajjat miegħi bidej li inti ambaxxatur tal-kumpanija u jiena f'moħħi qed jgħid vera, imma fl-istess kien ambaxxatur ta' Ġesu. U qatt kwiet qatt lura ma rrispondejx għax aħna m'għandniex nirrispondu kif jirrispondu n-nies. U f'daqqa minnhom dan tebaħ u qal ma nafx għal xi qed ngħajjat miegħek, mhux soltu ngħajjat, hemmhekk mal-ewwel indunajt li dik kienet xi ħaġa li ġejja mill-għadu biex li waqaf nisa mhux qed ngħid nevanġelizzaw fuq il-ħin tax-xogħol u niskartaw. Le, imma jekk ikun hemm dik l-opportunità waqt li qed titkellem fuq il-karozzi, fuq il-politika, ma dak li jkun, forsi tiżra bil-mod u mhux tasfis kif bdejna nsemmu kollox, ma tista' ddejjahom. U ġieli mallem fuqi u għalli isma' għalli dix jeddik xi bħal ma kellek għax jiena kont ngħid il kulħadd minn xi xħarriġni Alla, inxandar qedlu le qedlu hawn tant nies jitkellmu fuq affarijiet ta' politika, karozzi u hekk qed ma nistax jekk ikun hemm xi ħadd viċin tiegħi noriħ it-triq it-tajba jibda jiftaħ qalbu għalli nifhmek għalli ma dawn l-affarijiet ma rridhomx fuq il-land. Għamluli karta miktub biex niffirma biex ma nibqax nitkellem fuq Ġesu. Jiġifieri għalija dik kienet persekuzzjoni ċara li ġabitni bejn ħaltej għax ix-xogħol kien joġobni. Kelli pakkett paga ma kienx ħażin, kelli karozza mobile, kelli l-affarijiet li kelli l-lom, kelli id-dar, il-familja x'nieħu ħsieb. U kien hemm nies viċin tiegħi li qalu li biex niffirma. U issa waqt id-deċiżjoni tiegħi kienet li x'ħan nagħmel? Ħan nisma' minn dawk ta' madwari u ħanċedi jew ħan nisma' minnu u nobdieħ u jaqbes għalija. Kelli kollegi tax-xogħol li qedtilhom x'inhu jiġri u qedtilhom isma' fil-ħajja jew timxi ma' Alla u tafda fi qiegħed miegħek. Qedtilhom jew kellha qiegħed waħdek. U insomma ħadd id-deċiżjoni li l-għada mort għax tani data u kol tani deadline u għetlu grazzi napprezza tal-li offrejt l-ġob, għetlu majna mux ħanibqa naħdemaw, għetlu jien stess nagħti r-rażenja, għetlu għax jien dak li jettejli biex nagħmlu ma nistax nagħmlu. Ma tistax toġob il-bniedem u l-Alla kif diġà semmejnija wkoll. Tittieħu deċiżjoni fil-ħajja tiegħek. Il-ħajja tagħna mibnija mid-deċiżjonijiet li ħanieħdu u d-deċiżjonijiet li ħanieħdu jiddeterminaw jekk id Alla tkunx fuqek jew le. Hemm miktub li Alla jaġixxi għal dawk kollha li jistennew u jittamaw fih. U insomma, u dak baqa' ċassat u mort id-dar insomma qed il-mara x'għamiltu bdejna nfittxu xogħol qed Alla jipprovdi. U l-għada rġajt ħalt ix-xogħol għax kienet bil-kliem ma kontx għad niktibta. U kien hemm li mugħallem u qalli isma' hija Alla ħan nitkellmu. Qalli ma ħaġ bosta tal-li ma ffirmajtx. Qalli imma naf li qegħdin tim ta' technicians tajjeb. Skużawni, l-għada qom, tax di iktar ħaġa importanti. U kont qiegħed quddiem il-mera u waqt fejn Pawlu fakkarni fiha waqt li kienet jitkellem fuq Daniel. Kont qiegħed quddiem il-mera lesti biex immur għax-xogħol u fil-kuxjenza tiegħi nisma' tiftakar f'Daniel. U jien ħsibt jiena qed ninkoraġġixxi lili nnifsi. Imma jien mbagħad il-vuċi waqfet hemm u ftakart li Daniel baqa' jfittex wiċċ Alla, alla volja ir-re ħarġet digri biex ma jagħmilx dak li Alla qallu.
U Alla ħelsu mill-miljuni. U morda x-xogħol u nsib illi mgħallem u qalli ejja fl-uffiċċju. U qalli ma ħaġ gost li ma firmajtix il-karta, qalli ma qbilx miegħek. Qalli ma naf li qegħdin tim tajjeb ta' technician, qalli trid tibqa' taħdemha, qalli jekk titkellem fuq Ġesu. Qalli qabel toħroġ fil-każ u tkun tieħu in-number u mbagħad tkellem magħhom. Jiġifieri nixtieq ninkoraġġikom li Alla mhux biss ħelisni, imma tani aċċess biex anka nitkellem fuq Ġesu milli mgħallem tiegħi stess li ġi kontrija. U din narawha fl-istorja ta' Daniel, l-istess re li kien ħajaħraqhom kien l-istess re li spiċċa igglorifika l-Alla. Ġifieri tibbiżawx u taqtawx qalbkom, għamlu kuraġġ għax ħadd tiġu jekk aħna Kristjani ħa niġu fil-deċiżjoni x'ħa nagħmel. Ħa naqdi l-Alla jew ħa nagħmel dak li qed jgħid il-bniedem. Imma ftakru li anke kieku kaċċini mix-xogħol, kont ċert li Alla mhux ħajħalli lill-ibnu il-bintu mingħajr ikel mingħajr xogħol. Dak li rrid naqsam.